Il-ġimnastika għalija tfisser kważi kollox f'ħajti. Kull ma nagħmel dejjem naħseb fil-ġimnastika. Xi year 3, il-teacher għaltilna li ħatamel il-lessons wara l-iskola tal-gymnastics u ddeċidejt li nsaqsi l-mami biex tibatni. Timort l-ewwel darba l-Gym Stars kont vera eċċitata x'kont ili nistenna biex immur. U ovvjament tidħol u tara ġim vera kbir, mimli apparatek, dawk il-kuluri u tfal kollha jitalmu. Xena ġdida għalija kienet. Hemmhekk bdiet l-istorja ta' Claudia u Adriana għax minn hemm lawn mbagħad irna best buddies. Għall-ewwel sentej kienet ma' coach Maltija, imbagħad intażlet biex tkun mal-Elite 6. Kif tintażel isek garantit li ħatibda tikkompeti barra. Kont nippuxjanza ħafna biex tieħu dawn l-opportunitajiet. Kont nitrenja bejn 3 sigħat u 4 kuljum. Il-coaches tiegħi ma kienux it-tip li l-ħin kollu proset, pjuttost li l-ħin kollu jgħidulek l-iżballi, ovvjament biex inti titjieb. Dik il-ħaġa li jgħidulek proset tgħid mela l-lum vera kuntentajtu l-coach. U darba nftakar konna fil-dan studio kienet ilha taħdem fuq skill fuq il-bar. U ġiet tiġri tgħidli għamilta Miss Claudia għamilta li kienet hekk vera. Għax kienet tibqa' tipprova vera kienet hekk determinata. L-aħjar u l-favorita lija kienet il-beam. Ovvjament kont nirbaħ nagħmel medalja mhux ħażin u anke bħala National Championships f'Malta ġifieri kont kważi dejjem noħodha jien il-beam. Qatt ma bżajt nitla' fuqha, dejjem qisni għamilt il-kuraġġ qed jekk mhux ħanagħmilha issa ma ħanagħmilha qatt u ħanibqa' fl-istess livell li qiegħda. L-ewwel kompetizzjoni li telet Adriana kienet Colchester fit-2006. Kelli 10 snin u nofs, u għans li rajt il-medalji sni iġġennint iktar għall-gymnastics u bqajt għaddejja. Competition li żgur ma ninsija qatt, u ġifieri kull darba li naħseb fuqha jinżil li dmuħ hija il-competition ta' Small Nations ta' Ċipru 2009. Dik kienet l-ewwel darba li libset il-tracksuit tat-tim nazzjonali ġifieri u anke peress li kienet li żgħar atleta li kienet marret mal-kontingent Malti, kienet żammet il-bandiera tat-tim nazzjonali. Konna ksibna l-ewwel medalja għall-gymnastics tan-nisa, konna ġejna t-tielet post. L-ikbar kisba li kellha Adriana kien il-Youth Commonwealth Games kienet plejsjat il-15 post hija ta' sodisfazzjon kbira anke Malta. Tibni ħafna esperjenza u huma memorji sbieħ. Jiena meta bdejt ovvjament jiena iżgħar minnha, allura kienet il-ġinnasta li nħares li nixtieq inkun bħala. Kien madwar April u beda juġani dar in-naħa t'isfel. U għamil xi ġimgħa jew 3 oħra għaddejja sakemm wasalt f'punt li bil-kemm niflaħ nagħmel xejn waqt it-training allura qed aħjar mmur nara tabib issa. Kont għadni ma kwalifikajtx għall Commonwealth Games li huma prestiġjużi ħafna. Mort nara t-tabiba qalt li għandek strain fil-ligament. Bdejna l-physiotherapy, baqgħet tkun it-training bil-loġieħ jiġifieri. Dak iż-żmien meta kont qed neżamina kont tal-ewwel niżel xi affarijiet waqt l-assessment għax xi affarijiet ma kinux qed juru affarijiet promettenti ħafna. Iktar ma beda jgħaddi żmien iktar jibda jiżdied loġieħ, kont wasal daqshekk viċinu, issi ma rridx li tieqaf hemm. Meta fl-aħħar tikkwalifika u tagħmel ħajtek kollha titrenja biex tasal sal-aħjar kompetizzjoni li tista' tasal, tifraħ ħafna. Tabib qalt li aħjar nieħdu MRI biex inkunu ċerti li m'hemmx xi ħaġa oħra. ċemplit li bir-riżultati, qalt li għandek ftit bulging fid-disk, qalt li xejn kbir, m'hemmx problemi kbar. Qed nitrenja ovvjament. Fil-Commonwealth Games ġo Glasgow, konna ġo Athletes Village, isu raħal sħiħ, probabbli kbar mill-irħul għal-għandna Malta. L-ewwel ġimgħa li kont hemm, tabiba ordnat li nagħmel MRI kemm jista' jkun malajr. U mill-MRI mort dritt għall-arena tal-kompetizzjoni.
Bdejt il-warm-up, għadet nħossni tajjeb ħafna, l-ġieħ ma bdejt nħossu, bdejt nħossni ħafif anke l-coach għat li ġaralek f'daqqa waħda. U stennejt li ħadd tiġi competition tajba ħafna lina. Kont qed nagħmel l-aħħar rutin, kif kont qed immur mill-low bar għall-high-bar, nistabek mal-art, u kulħadd waqaf ħares lejja isni bil-kemm flaħt niċċaqla jien. Vera xtaqt nikkompeti meta tkun għamilt dawk is-sigħat kollha training. Mhux sabiħ li tpoġġi bil-qiegħda u tara sħabek jikkompetu. Di kienet il-ħolma tiegħi. L-ikbar ħolma li kelli fil-gymnastics. Kont wasal daqshekk viċinu, issi ma rridx li tieqaf hemm. Meta tkun qed titrenja ħajtek kollha, naf kemm għamilt sagrifiċċji. Isni qed jinħanoqgħu u ma nagħmel xejn, għalmenu rrid nipprova, nagħmel x'nagħmel għalmenu trid tipprova. Jien kont il-ġimnest li ħaniftaħ il-competition ura ħafna eċċitament isni ma nafx ħanagħmel għax bil-kemm flaħt iġri għall-volt, biddilt kollox u ma kellix biżejjed speed biex nagħmel l-iskil li kelli preparata. Minflok dort dritt taqbad xbit saqajja u dort bajkt ma waqajt tal-saqajja. Li kompetejt full volt u jisni waqajt taċċajta li jax ta' finti jgħidulek għazdik minn kapaċi tagħmel. Bdejt inbatijin u bdejt fl-istessin naħseb min jaf kif qed tħossha dit-tifla tul ħajjitha kienet ilha taħdem għal il-competition u mbagħad qed tispiċċa hekk. Għada, bajt persisti li rrid nikkompeti. L-ġieħ xorta jibqem, għax l-ġieħ kien vera qawwi, imma kompetejt. Kont qed nistenna li t-tabbiba tiġi tgħidli isma' dan kien ir-riżultat. Imma qisu qatt ma wasal dak il-ħin. Kont mort fuqha xi ġurnata jew fejn wara l-competition. Għalt li it's not an option li tagħmel recovery u tkompli għax no type of recovery is going to fix a slip disc. Għat ma ħsibt li xi darba tista' tgħidli daqshekk, fimt, ma tistax tibqa' dejja. Kienet emozjonali ħafna. Tibda tifhem li inti ma tispiċċa ma tagħmel xejn. Biex naċċetta li kelli nieqaf ma kienx faċli. Jiena qatt ma ħsibt li l-karriera ta' Adriana tispiċċa ta' 18-il sena. Adriana kellha aims għall-futuri. Jiena kont naf minn xi xinħedja u kont naqsam qalbi nara. Min jaf kemm kont nissakkar ġieli f'kamra waħda nibki għax ma stajtx nara daqshekk imdejja. Jiena anka telfa għal Malta għax kienet one of the top athletes li qatrat Malta. L-ewwel ftit xhur kont noqgħod ħafna d-dar, nibki ħafna, inkollu niġġieled ma' tal-familja u jasra sapportewni ħafna. Għamilt żmien ma rridx niltaqgħu ma' nies għax kulħadd isaqsini għala waqaf daqskemm kont tajba once li tispjega li ġara, imma m'għandekx għalfejn taqta' qalbek ta' tista' almenu tibqa' tagħmel ftit. Le ma nistax, taf kif? Iltqajt ma dat tifel Enrik, atleta tal-Special Olympics. U kif rana għalli Adriana waqfet mill-gymnastics, kif ma ġietx il-coach tagħna. Għedlu tiġi nġebru. Għalli hello Adriana, għalli ġejja magħna, għalli ħatiġi magħna Special Olympics, għalli rriduk tagħna. U jisum hemmhekk qed tħammur. Jisum it-tfal irriduni, kuntenti bija, jafuni, nista' ngħinhom. Xi ħaġa rrid nagħmel ma jistax ikun li wara da snin kollha gymnastics naqta' hekk. U naħseb kienet it-turning. Kienet esperjenza totalment differenti għalija. Rfiż ġol ġim bħala coach u mhux bħala atleta. Bla ma naf, spiċċajt nagħmel il-gymnastics kuljum bejn volontarjat ma' Special Olympics u l-mainstream classes li qed nagħmlhom bħala xogħol. Palma tallimt ħafna minn gymnastics inħobb l-tfal li qed nagħllem jien, nagħlimhom id-disciplina, nagħlimhom li jridu jagħmlu sagrifiċċju.
Meta nagħllem it-tfal, inħoss li huma jagħtuni lura daqskemm jiena nagħti lilhom. Tkun qed tagħmel lesson u tiġi tifla u taqsam l-affarijiet personali tagħha miegħek. Iktar għall-qalbi hija l-Special Olympics għax l-iktar waħda li tieni s-sodisfazzjon. Bil-gymnastics tkun qed tgħinhom ħafna l-ħajja ta' kuljum. Adriana dejjem tipprova tagħmilli kuraġġ u tieħu ħafna interess fina. Isek il-coach importanti ħafna biex ittihom dik il-motivazzjoni. Naħseb huma ma jirrealizzawx kemm huma stess jimmotivaw lil innifsi. Sempliċement tbissima fuq wiċċhom tfisser ħafna. Naraw min naħa ta' coach kif it-tfal jagħtuni l-fiduċja tagħhom. Għalija hija xi ħaġa sabiħa ħafna. Issa jiena qed nara l-Adriana kompleta. It-tfal tal-Special Olympics huma xi ħaġa kbira ġa qalba. Tiġġieled għalihom, tipprova tihom ħin kemm tista'. Adriana qed tagħti ħajjitha jiġifieri għall-isports li tħobb. Qed twassal daw it-tfal fejn tixtieq tarahom jiġifieri. Jiena ħaġa ngħidilha binti ibqa' kif inti, ibqa' dal-karattru sabiħ li għandek, allura ngħidla Adriana tinbidelat. Tgħid issa jasal żmien pereżempju tasal competition u vera jmorru tajjeb, tagħmel kuraġġ bekk, u mbagħad dak il-ħin tgħid imnella bqajt għaddejja, imnella bqajt ngħinhom għax ara kemm huma ferħanin issa wans li ħadu riżultati u għamlu kollox. Allura nibqa' għaddejja.